11 ta' Diċembru San Damasu l-ewwel Papa għex bejn is-snin 305 u 384. San Damasu twieled aktarx f'Ruma. Missieru li kien Spanjol wara l-mewt ta' martu jew bil-kunsens tagħha sar qassis u kien jieħu ħsieb il-Knisja ta' San Lawrenz f'Ruma. Damasu sar djaknu fil-Knisja li kien qed jieħu ħsieb missieru u wara sar qassis. Fis-sena 366 meta kellu madwar 62 sena sar Papa. Miegħu sar l-Antipapa Ursinu, iżda dan ġie eżiljat mill-Imperatur Valentarianu. Matul il-papat twil tiegħu ta' 18-il sena, San Damasu kellu jħabbat wiċċu ma' ħafna nkwiet, speċjalment dak imqanqal mis-segwaċi ta' Ursinu u minn ħafna tagħlim fals sew f'Ruma u sew f'postijiet oħra fil-Knisja. Madankollu San Damasu ra ħwejjeġ sbieħ iseħħu fil-Knisja. Fis-sena 380 l-Imperatur Teodozju tal-Lvant u Grazzjanu tal-Punent ipproklamaw il-Kristjaneżmu bħala ir-reliġjon tal-Imperu Ruman. Kienu l-ewwel Papa li sejjaħ il-Knisja bl-isem ta' is-Sedja Appostolika. U ħatar lil San Ġilormu segretarju tiegħu u awtorizzah biex jagħmel reviżjoni b'reqqa akbar tal-verżjoni Latina qadima tal-Bibja, b'riżultat li llum għandna l-Vulgata. Fis-Sinodu tas-sena 374 San Damasu ħareġ kanoni importanti tal-Kotba tat-Testament il-Ġdid. Fi żmienu l-lingwa tal-liturġija inbidlet mill-Grek għal-Latin f'Ruma. U sab u rrestawra il-katakombi fejn bosta martrin sara kienu midfuna u għamilhom postijiet ta' pellegrinaġġi u kiteb bosta iskrizzjonijiet fuq lapidi ta' oqbra u knejjes biex il-fidini japprezzaw aħjar il-wirt nisrani tagħhom. San Damasu mit f'Ruma fil-11 ta' Deċembru tas-sena 384 u difnuh fil-qabar fejn kien hemm midfunin ommu u ħutu fiċ-ċimiterju ta' San Kallistu. Biex titpoġġa fuq qabru kiteb din l-iskrizzjoni: Jien Damasu xtaqt nindifen hawn, iżda bżajt li noffendi l-fdalijiet ta' dawn il-qaddisin. L-istorja tal-Papat u l-Knisja hija inseparabbilment imħalta mal-biografija personali ta' Damasu. F'perjodu problematiku u kruċjali tal-istorja tal-Knisja huwa jispikka bħala difensur tal-fidi vera b'ħeġġa kollha żelu li kien jaf x'għandu jagħmel f'kull ċirkustanza li kellu jaffaċċja. Damasu jagħmilna konxji ta' żewġ kwalitajiet ta' tmexxija tajba: viġilanza għat-tħeġġiġ tal-ispirtu u s-servizz. It-taħbit tiegħu għandu jfakkarna li Ġesu qatt ma wiegħed il-protezzjoni tal-blat tiegħu mir-rieħ tal-uragani u lanqas li se jħares lis-segwaċi tiegħu mid-diffikultajiet. L-unika garanzija tiegħu hija r-rebħa finali. Kull nisrani jinsab f'din it-taqbida ħarxa biex jaħdem għas-salvazzjoni ta' ruħu fost tant taħbit u tiġrib li qatt ma jonqsu. Dawn huma siltiet minn kummentarju għat-talba tal-missierna l-addaħħanniex fit-tiġrib ta' San Franġisk Anton Fasani. Mulej, fil-erf ġust tiegħek, int għal-ġid tagħna ridt li ħajjiet il-bniedem fuq l-art tkun taqbida. Iżda din mhijiex taqbida kontra d-demm u l-laħam, imma kontra il-prinċipijiet u l-mexxejja tad-dlamijiet. Hija ġlieda bejn l-ispirti ħsiena u l-ispirti tas-sema. Imma mulej, min jista' jżomm sħiħ kontra x-xitan? Dak li kien maħluq biex ma jibża minn xejn, dak hu s-sultan ta' wlied is-supervja. U l-kol kemm aħna nintilfu jekk ma tennix int mulej. Tkun imbirka mela dejjem il-ħnina tiegħek għax indawwaltna u aħna nitolbu l-għajnuna minn għandek, aħna u ngħidu u l-addaħħanniex fit-tiġrib.
Jeħtieġ li wieħed jifhem sewwa żewġ kelmiet, sara u talb. Jeħtieġ li nisru dejjem għax l-għadu tagħna x-xitan dejjem jisar fuqna biex jagħmlilna l-ħsara. Min jisar joqgħod attent u jaħrab mill-perikli u t-talb ukoll hu meħtieġ b'mod speċjali għax għalkemm l-ispirtu jrid dan għadu mirbuħ mid-djufija tal-ġisem u hu maqut max-xitan li hu qawwi. Mela, biex ir-ruħ tirbaħ lill-ġisem u lix-xitan jeħtieġ li tilbes dik il-qawwa li ġejja minn fuq u din tinkiseb biss bit-talb. Fimt ja ruħ. Imma ja ħasra, kemm jitqarqu l-bnedmin meta jaħsbu li jistgħu jkunu fiż-żgur bla ma jisru. Imorru fil-periklu dlonk jaqgħu. Hekk ukoll hemm dawk li jaħsbu li huma qawwijin mingħajr it-talb, iżda mbagħad meta jinqala t-tiġrib jintelqu f'idejn ix-xitan. Meta ngħidu iddaħħalniex fit-tiġrib, inkunu nitolbu l-Alla biex ma jħallinix naqbdu it-triq ta' dnub. B'din it-talba nitolbu l-Ispirtu jagħtina l-grazzja li narfu t-tajjeb mill-ħażin u l-qawwa biex nagħmlu t-tajjeb. Nitolbu wkoll li qalbna tisar dejjem fuq l-imġiba kollha tagħna u niksbu il-perseveranza sal-aħħar. U int, kemm tisar fit-talb? Meta titlob lill-Alla biex ma jdaħlekx fit-tiġrib, tagħmel ħiltek kollha biex titbigħat minn dak kollu li jista' jwasslek għad-dunub. Meta tinqabad fin-nassa tax-xitan minħabba d-djufija tiegħek, tfittex li tinħeles bit-talb u bis-sagramenti tal-qrar u t-qarbin li jagħtuna l-qawwa kontra l-ħażin u l-qerq tiegħu. Ejjew nitolbu biex il-mulej jeħles mit-tiġrib kontinwu tax-xitan lill-Papa u lill-Isqfijiet, is-saċerdoti u l-patrijiet u s-sorijiet dawk ta' ħajja konsagrata u l-lajċi kollha. Nitolbuh jipproteġina minn kull tip ta' tentazzjoni, iwaqqaf kull spiritu ta' firda bejnietna u jħarisna mill-iskandli li jġibu konfussjoni u taħwit qalb il-poplu. Nitolbuh ukoll biex jagħtina mexxejja tajba u qaddisa bħal Papa li qed niċċelebraw it-tifkira tiegħu illum biex imexxuna bil-għaqal, bil-erf u bil-qdusija. Talba mill-liturġija tas-Sijat. Nitolbuk mulej biex kif il-Papa San Damasu weġġaħ u ħabb il-martri tiegħek hekk aħna niċċelebraw dejjem il-merti tagħhom. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.